skont ċifri mogħtija fil-Parlament f'Malta huma madwar 3,000 ħaddiem li għandhom xogħol prekarju. Id-deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia qal li l-Gvern mhux talli jaf b'din is-sitwazzjoni talli huwa kompliċi. Dan għaliex huwa stess qed jaċċetta kuntratti ta' ħaddiema b'inqas mill-paga minima ta' €5.60. Anġlu Farrugia ta' lista ta' dipartimenti u entitajiet li jaqgħu taħt il-Gvern u li qed iħallsu inqas mill-paga minima. Kull waħda minn dal li semmejt jidħol f'kuntratt mal-kontrattur illi l-Gvern jiddeċiedi li jaċċetta kontratt illi l-kontrattur ħajimpjega ħaddiema miegħu għal da' servizz b'inqas mill-paga minima. Anġlu Farrugia sfida lill Prim Ministru jgħid jekk huwiex minnu li Transport Malta wkoll qed taċċetta kuntratti għal xogħol klerikali b'inqas mill-paga minima u li minnhom il-ħaddiema jridu jħallsu wkoll il-bolla. Jiena hawnhekk għandi kuntratt illi il-Gvern qed ngħidlu issa jekk hux vera qed isiru kuntratti ma' Transport Malta fejn qed jingħataw servizzi ta' xogħol klerikali u dawn qed jitħallsu inqas mill-paga minima nazzjonali, anzi biex ngħid eżatt bil-4.83 cents per hour. Id-deputat mexxej Laburista semma wkoll kif il-Ministeru ta' Dolores Cristina qed joħroġ skemi għal min jirreġistra b'kundizzjonijiet inferjuri għaliex huma b'inqas mill-paga minima u mingħajr id-dritt tal-lif u s-sick leave. Anġlu Farrugia temm jgħid li n-nuqqas ta' azzjoni mill-Gvern kontra x-xogħol prekarju mhuwiex aċċettabbli, speċjalment meta l-Prim Ministru u l-Ministri huma komdi bżieda ta' €500 fil-ġimgħa.